Senjuri, nselmilkom u grazzi miġdid tal-li għattu magħna għal-programm Ribna ftit minuti kollox qabel nagħtu bidu għall-aħbarijiet nitkellmu u naġġornawkom dwar dak kollu li qed jiġri madwarna. Illum se nkunu qegħdin niddedikaw ftit minuti kollox sabiex nitkellmu dwar l-inizjattivi li tħabbru riċentament marbuta mas-settur tat-trasport ġewwa pajjiżna. Nafu illi t-traffiku hija sfida ġewwa pajjiżna, sfida li dal-gvern jirrikonoxxiha, però mhux biss jirrikonoxxiha, jara x'jagħmel sabiex joħloq opportunitajiet minn dawk l-istess sfidi. U naħseb smajtu bħali dwar opportunità partikolari li tista' tagħti trot lura l-liċenzja tiegħek għal massimu ta' 5 snin u jekk f'dawk il-5 snin trot lura l-liċenzja tiegħek kif ukoll il-vettura tiegħek tkun qed tieħu sa massimu ta' 25,000 euro, 5,000 euro kull sena. Dik waħda mill-iktar miżuri li forsi imxiet li tkellmu dwarha in-nies, però dik hija waħda mill-miżuri fost kullana ta' miżuri li ser ikunu qegħdin jindirizzaw l-isfida tal-traffiku ġewwa pajjiżna. Ħankun qiegħed inħalli fidej Nolan għaliex min-naħa tiegħu ħejja filmat interessanti ħafna għaliex jelenka diversi miżuri oħra mhux dik biss. Ġifieri jekk hemm xi ħaġa li żgur qed jagħmel dan il-gvern hija li l-isfida tat-traffiku mhux qed jitfaħħa taħt it-tapit iżda b'inizjattivi bħal dawn qed nippruvaw naraw kif kollettivament aħna wkoll bħala individwi nistgħu nagħmlu l-parti tagħna sabiex inkomplu naqsu l-piż tat-traffiku ġewwa pajjiżna. Ħanħalli fidej Nolan għandu spjegazzjoni konċiża iżda dettaljata bħal dejjem ħajispjegalkom iżjed fid-dettall dwar dawn l-inizjattivi. Insegwu flimkien. Naħseb li smajt dwar l-inizjattivi marbuta ma' trasporti li tħabbru, ejja ħanatu ħarsa fuq dawn x'kienu. Jekk inti lest li trot lura l-liċenzja tas-sewqan, tista' tieħu 5,000 euro fis-sena. Sa massimu ta' 5 snin, jiġifieri tkun ħadd 25,000 euro. Żgħażagħ ta' 17-il sena jistgħu jsuqu skuter żgħir u jingħataw somma 1,500 euro kull sena għal 4 snin dejjem jekk ma jġibux il-liċenzja sa 21 sena. Anke dawk li diġà għandhom il-liċenzja hemm ma jkunu jixtiequ jużaw skuter ukoll se jingħataw 1,500 euro fis-sena għal 4 snin. F'każ li jerġa' jibdielek tista', però tkun trid trot lura l-flus ta' żmien illi jkun għadbaqa'. Dawk li jridu jixtru skuter u jiskrapjaw vettura li ilha aktar minn 10 snin fi triq se jingħataw ukoll 1,000 euro. Fl-Università ta' Malta se jiżdiedu l-ispazji għal dawk li jagħmlu carpooling, jiġifieri jtellaw lil ħadd ieħor magħhom. Dan apparti li t-tindif ta' toroq, irranġar ta' marki, tabelli u xogħol ta' landscaping mhux se jibqa' jsir fil-peak hours. Filwaqt illi għaddejjin diskussjonijiet biex l-iskart jibda jinġabar fil-għaxija. Se jsir studju dwar il-vjabilità ta' servizz ta' cargo ferry minn postijiet differenti madwar il-pajjiż. Filwaqt li ġew identifikati 4 żoni ġodda fejn se jkun hemm is-servizz ta' Park and Ride f'Taqali, Raħal Ġdid, Bormla u Pembroke. Se jiġu identifikati binjiet pubbliċi li jkunu jistgħu jservu ta' parkeġġi filwaqt li se jiżdiedu l-parkeġġi għal muturi, karozzi elettriċi u scooters. Se jsir xogħol biex jiġu riveduti r-rotot tal-linja mistennija li jiżdiedu rotot ġodda jew il-frekwenzi ta' wħud eżistenti b'mod partikolari dawk li jmorru lejn żoni industrijali, l-Isptar Mater Dei, ir-Residenza San Vincenz de Paul, l-Università u l-Higher Secondary biex inżammu ftit. Dan apparti li se tiġi konkluża l-Istrateġija Nazzjonali taċ-Ċikliżmu u tiġi żviluppata Strateġija Nazzjonali għall-Mixi. Inizjattivi li żgur se jħarsu li jindirizzaw l-isfidi ewlenin fit-toroq tagħna. Grazzi lilek Nolan u nittama li dak il-filmat li ħejja Nolan l-ispjegazzjoni li tagħna kienet informativa daqskemm kienet informativa li wkoll li kontinwament ukoll naġġorna ruħi b'dak li qed jiġri madwarna iżda nkun nafu wkoll bl-inizjattivi li qed iħabbar il-gvern sabiex l-isfida ta' traffiku minflok jitfaħħa taħt it-tapit jibqa' jindirizza b'dawn l-istess inizjattivi. Senjuri, miġdid nirringrazzjakom tal-li kontu magħna għal dan il-programm u nfakkarkom li jekk tiftu xi programm ieħor fuq il-paġna ta' Facebook taqribna tkunu tistgħu issegwu dawn l-istess filmati. Għalissa nirringrazzjakom tal-li kontu magħna u nsellmilkom.